Id-diriġenti tan-Nursery ta' Mtarfa Football Club jinsabu rrabjati għal mod kif ħaddiema tal-Gvern daħlu fil-ground li jużaw għat-training mingħajr l-ebda notifika jew preavviż. L-uffiċjali tal-klabb li ilu juża l-ground sa mill-2009 u li fuq hemm kuntratt li jista' jiġġedded għal massimu ta' 48 sena huma urtati ferm għax mingħajr l-ebda twissija ftit tal-jiem ilu daħlu inġenji fil-ground u bdew iżarmaw u jħaffru, kif spjegalna s-segretarju tal-klabb David Gallia. Jiena naħseb li l-Kumitat tal-Mtarfa Football Club kellu jkun informat minn qabel li ħajibda dan ix-xogħol u aħna ma kien ikollna nebda problema. U konna nżarmaw l-affarijiet ta' proprjetà tal-MFA, jiġifieri qed nirreferi għal karpit ta' warajja u qed nirreferi għal tal-injam. Mhix ħadd ma kellu ċans iżarma l-affarijiet tagħna. Minnaħa tiegħu il-kellim tal-Oppożizzjoni għall-Isport Clyde Pooley, akkumpanjat mill-Minority Leader fil-Kunsill tal-Imtarfa Simon Fenek, qal li l-Gvern qed jgħaddi gaffa mingħajr ma jikkonsulta anke fl-isport. Il-fatt li l-Gvern għadda b'gaffa minn fuq dan il-ground inkiss minn wara l-isportivi, minn wara l-klabb, minn wara dar it-tfal u żgħażagħ li jużaw dan il-faċilità illi ftaħna ftit propjament ta' snilu u b'kuntratt ma l-istess Sport Malta, ma l-istess awtoritajiet governattivi juri il-politika ħażina illi sar għandu dan il-Gvern meta jiġi għall-isport. Qiegħed jinjora l-isport sew fis-sitwazzjoni tal-Covid u sew fl-investiment illi hemm bżonn isir. Għalkemm il-klabb kien marraf li se jkun qed jingħatalhom post alternattiv, s'issa qatt m'għandhomx idea fejn se jkun dan il-post u aktar meta dan se jingħatalhom.